Ramiro Mallija, żagħżugħ ta' 19-il sena li tilef ħajtu wara li ntilef minn sensieħ b'konsegwenza ta' ħruġ ta' gass minn heater f'residenza li tinsab fi triq Santa Katarina ħal-Qormi għal-ħabta tal-4:09 ta' 3 wara nofsinhar. Fuq il-post intalbet l-għajnuna tal-Pulizija l membri tal-Protezzjoni Ċivili fejn minn hemmhekk ittieħed l-isptar Mater Dei għal iktar kura. Sfortunatament huwa tilef ħajtu ftit tal-ħin wara. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Natasha Galja Xiberras li ħatret inkjesta filwaqt li għaddejjin investigazzjonijiet mill-Pulizija tad-Distrett. Bosta persuni selmu l-memorja ta' Ramiro fejn tkellmu dwar il-kuraġġ u d-determinazzjoni tiegħu filwaqt li l-koll iddiskrivewh bħala żagħżugħ eżemplari u ispirazzjoni għal kulħadd. Ramiro kien wera kuraġġ hekk kif snin ilu kellu jħabbat wiċċu mal-marda tal-kanċer, marda li kien fiq minnha u sussegwentament iddeċieda li jibda inizjattiva li jorganizza mixja annwali b'risq il-Fondazzjoni Karl Vella. Minħabba li Ramiro ma setax jorganizza l-mixja annwali sforz il-pandemija, fl-aħħar jiem kien qed jaħdem fuq inizjattiva li jagħmel u jbih il-fikolli biex jiġbor il-flus għal Puttinu Cares.